Beda x-xogħol ta' restawr u riabilitazzjoni tar-Revlin fid-daħla taċ-Ċittadella. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri li qal li x-xogħol li se jiswa madwar 65,000 euro u se jikkonsisti f'żewġ fażijiet. Fl-ewwel fażi ser titneħħa l-ħamrija u l-pavimentar li hemm bħalissa, waqt li t-tieni fażi ser tinkludi tqejjid ta' tapiti li jfilħu għall-ilma fuq is-sodda tal-Konkos u l-pavimentar tar-Revlin kollu bil-ġebel tal-Qawwi. Se jsir ukoll tisbieħ fuq is-sit permezz ta' dwal u għamara adattata. Il-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri għal kif dan is-sit storiku li kien importanti bħala l-ewwel punt ta' diviża għal din l-unika fortizza tal-Gżira ta' Tliet se tkun restawrata. Dan is-sit kienet iġarrab diversi ħsarat minħabba l-infiltrazzjoni tal-ilma. Investiment ta' madwar 65,000 euro ser nkunu qegħdin naraw li neliminaw din il-problema nirristaraw fejn hemm bżonn ovvjament skont il-pariri tekniċi u professjonali sabiex mod ovvju inħarsu il-wirt storiku ta' pajjiżna f'dan il-każ il-wirt storiku hawnhekk propju taċ-Ċittadella. Id-direttura l-Wirt Kulturali John Xwiereb għal kif matul iż-żmien din il-binja nbidlet kemm il-darba u ftit li xejn għadha tingħaraf minn kif kienet mibnija fi żmien il-Kavallieri.